Insellmilkom. Illum it-tnejn l-ewwel ta' Jannar infakru s-solennità ta' Marija Omm Alla u l-Jum Dinji tal-Paċi. Nilqakom għall-ewwel qudiesa f'din is-sena l-ġdida mill-Kappella tad-Dar tal-Providenza ġewwa s-Siġġiewi. Imexxi din il-qudiesa l-Arċisqof Charles Scicluna. Jikkonċelebraw Dun Martin Mikallef, il-Vigarju Episkopali għad-Djakonija u d-Direttur tad-Dar tal-Providenza, u Dun Joseph Mifsud, l-Arċipriet tal-Parroċċa tas-Siġġiewi. Preżenti wkoll residenti u impjegati tad-Dar tal-Providenza. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Miegħek ukoll. U s-sena tajba. Lilek ukoll. Issa nħallu lil dawn iż-żgħażagħ jagħtuna l-messaġġ sabiħ tagħhom. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Glorja lil Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Jien jisimni Alaja u flimkien ma' sieħbi Ġejk illum ser nwaslukom il-priedka tal-miliet. Inħossuna tassew fortunati li messitna din ix-xorti sabiħa li nkunu hawn flimkien biex naqsmu magħkom din l-aħbar ta' ferħ kbir. Għal ħafna ġimgħat iltqajna flimkien biex nippreparaw għal dan il-mument sabiħ. Niftakar li kif bdejna konna tajna kelma lil xulxin. Għamilna promiss li nagħmlu bl-aħjar li nislu bl-aħjar mod din l-aħbar ta' ferħ. Iva niftakar u qabel ma nibdew nixtieq ngħid grazzi lil Ġejk tal-li żamm kemmtu miegħi ħdimna flimkien u sappartjajna lil xulxin. Grazzi lilek ukoll Alaja. Kienet esperjenza tassew sabiħa fejn fiha ippreparajna ruħna sew u żammejna l-kelma li Fil-fatt, il-miliet hija festa marbuta mal-preparazzjoni u mal-wediet. Tfakkarna fil-bżonn tal-preparazzjoni li nippreparaw ruħna għal-miġja ta' Ġesu. Imma hija festa kbira u sabiħa għax tfakkarna wkoll fil-weda li Alla għamel magħna. Tfakkarna wkoll janki Alla l-Missier
ta' Ġesu fit-Testament ta' snin Alla kien isejjaħ in-nies biex iwasslu l-kelma tiegħu, iwasslu l-aħbar lill-poplu tiegħu li kien se jibatilhom. Imma l-poplu talla ħafna drabi ma femx dawn il-messaġġi jew aħjar ma rridx jisma'. Il-profeti xejn ma kellhom xogħol faċli. Il-messaġġ li rridhom iwasslu Alla ma kienx jogħġob lin-nies. Għalhekk kienu jsofru tbatija kbira. Il-poplu kien iwebbes rasu jitbiet minn Alla u jaqa' f'inkwiet kbir. Minn żmien għal żmien il-poplu talla kien jiġi mkaxkar fl-eżilju u hemm kienu jerġgħu jduru lejn Alla u jitolbuh l-għajnuna. Il-poplu talla fl-Antik Testament għamel ħafna promises ma' jadraw lilu biss u jgħid li jimxi fuq il-liġijiet li Alla tali Mosè min-naħa tiegħu Alla dejjem żamm il-kelma tiegħu. Imma ma nistgħux ngħidu l-istess għall-poplu tiegħu. Minkejja li Alla tul is-snin u jom kemm kien juħsibhom, minkejja li kien jidħol għalihom u jsalvhom, minkejja li kien jeħlishom minn ħakmiet ferm akbar minnhom, huma dejjem kienu jsibu fuq xi gerglu. Kienu jagħmlu ta' rashom u jkaxkru l-kurrent. Jkupjaw popli oħra u jadrew Alla tozz. Kieku jien nagħmel weda ma' xi ħadd u dan kull darba ma jżommiex, żgur li kont naqta' qalbi minnu u ma nibqax nafdah. Żgur li ma nemmux iktar u ma nerġax nagħmel weda oħra miegħu. Imma Alla mhux hekk għamel. Anzi, wieħed li għamel weda ġdida, waħda aktar b'saħħitha. Rid li għamel paġdid li ma jispiċċax kull darba aħna l-bnedmin nitbedu minn miegħu. Il-Mirit ifakkarna propju f'din il-weda u fuq kemm kbira l-imħabba ta' Alla lina. Fil-Miliet naraw li kif minflok ma bagħat profeta ieħor biex ifakkarna li aħna l-poplu tiegħu, Alla bagħat lill-Ibnu stess, l-Immanuel, biex verament ikun magħna u biex jagħmilna uliedu. Permezz ta' twelid ta' Ġesu, minflok manna profeta biex iwasslilna l-kelma tiegħu u jgħidilna biex nimxu fuq il-kmandamenti tiegħu. Għandna lil Ġesu, Iben Alla stess li jkellimna. U Ġesu jibqa' jkellimna mhux biss meta naqraw t-Testament ġdid, imma jkellimna fil-qalb tagħna permezz tal-Ispiritu Santu li tiegħu sirna tempju fil-Magħmudija. Minflok ma bagħat profeta ieħor biex jgħidilna ninmu bid-nubietna għax inkella Alla jikkastigana, għandna lil Ġesu li twieled biex jerfa' fuqu id-nubiet kollha tagħna. Alla jistedinna biex inkunu nies ta' rida tajba u biex niftħu qalbna lih. Alla wedna li jekk nagħmlu hekk u jinsa id-nubiet kollha tagħna daqs li kieku qatt ma eżistew. Taf x'qed ngħid Ela li dan qisu promis jorbot naħa waħda biss. Jorbot biss lil Alla. Qisu jaqbel lilna biss il-bnedmin. Vera hekk ġejk, imma din hija weda li Alla jixtieq jagħmel ma' kull wieħed u waħda minna. Huwa promiss li min-naħa tagħna nagħmluh b'mod personali ma' Ġesu. Nistgħu narawha bħala stedina Ġesu li jħabbat fuq il-bib tal-qalb tagħna. Għalhekk illum niċċelebraw ukoll it-tieni miġja ta' Ġesu ġewwa qalbna. Fl-aħħar mill-aħħar Alla tant jħobbna li jħallina liberi. Jiddependi minna naċċettawx dan il-patt ta' salvazzjoni. Jekk aħna ma nippreparawx qalbna l-Ġesu, ma nilmux minnu bietna u ma naċċettawx istedina tiegħu u ma nistgħux napprezzaw l-imħabba kbira ta' lina. Għalhekk importanti nippreparaw ruħna biex ma nħallux il-Ġesu jibqa' jħabbat fuq il-bib tal-qalb tagħna. Jake, jien nixtieq li din l-esperjenza sabiħa tagħna ma tiqafx hawn.
Nispera li kull sena meta jkun qed joqrob il-miliet niftakar f'dak li jiena u int ippritkajna llum. Nixtieq li nkun dejjem ippreparata għal din il-festa u ma nħallix lil Ġesu iħabbat fuq il-qalb tiegħi. Nixtieq nilqa' din l-istedina u nġeddet il-patt ta' salvazzjoni li Alla għamel miegħi. Tridx nerġgħu nagħmlu promiss il xulxin li nagħmlu l-almu tagħna kollu biex f'kull miliet nippreparaw ruħna sew biex inħallu l-Ġesu jitwieled mill-ġdid fil-qalb tagħna. Naqbel miegħek perfettament. Nagħmlu promiss u nistidnu lil dawn in-nies jagħmluh magħna. Ejjew flimkien naċċettaw din l-istedina ta' dan il-patt li Alla għamel magħna billi nħejju ruħna biex fiha jitwieled Ġesu bambin. Ejjew naħfru minn naqqasna, nitolbu għal min jagħmlilna d-deni, inħobbu lil kulħadd, nieħdu ħsieb il dawk li għandhom bżonn l-għajnuna u l-imħabba tagħna. Ejjew nuru rispett lejna xulxin u nilqgħu fostna l dawk li jfittxu l-kelm il-gwerer. Ejjew ngħidu sori lil Ġesu billi nersqu għas-sagrament tal-qrar. Ejjew nkunu nies ta' rida tajba biex ikun jistħoq ilna ngawdu dan il-patt il-ġdid li Alla għamel magħna. Paċi kulaċi Madonna fuq rasi, Kristu fuq l-altar biex jibirek l-tfal żgħar, dawn it-tfal imberkin u se jsiru qaddisin. Viva Ġesu bambin! Issa nqumu bil-wifqa u b'sens anke ta' gratitudni ngħidu flimkien glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġie, irrodulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missir li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missir. Int li tneħid nubit tad-dinja ħenna lina. Int li tneħid nubit tad-dinja il-qattal tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missir ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missir Alla. Amen. Nitolbu. U Alla intrit l-imqazza Marija sirhom mibnek u tibqa' verġni u hekk offrejt lill-bnedmin kollha l-ġid ta' salvazzjoni għal dejjem. Għamel inħossu l-qawwa tat-talb tagħha lina, aħna li biha lqajna lil-min tagħna l-ħajja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Nimqazza Alla Marija, solenità qari jsejħulu ismi fuq li tiżrew jinimberekkom. Qari mill-ktieb tan-numri, il-mulej kellem lil-Mossew qallu, kellem lill-Aron u lill-ulied għajdilhom, meta tbirku lill-ulied Iżrael, hekk għandkom tgħidulhom. Ibirkek il-mulej u jħarsek, jixħet il-ħarsa il-mulej id-dija ta' wiċċu fuqek u jurik il-ħnina. Ħares lejk il-mulej bimħabba u jagħtik is-sliem. Hekk huma jsejħu ismi fuq li Iżrael u jiena nberekkom. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali, ngħidu flimkien ħenna għalina Alla u jberikna. Eħenna għalina Alla u jberikna, idawwar għal fuqna d-dija ta' wiċċu biex jinarfu fuq l-art triqatek fost il-ġnus kollha is-salvazzjoni tiegħek. Ngħidu flimkien ħenna għalina Alla u jberikna. Jitennew il-ġnus u jgħannu bil-ferħ għax triġi l-poplu bis-sewwa u l-ġnus fuq l-art intmixxihom.
نايدو فلمكين هنا لينا الله ويباركنا افهرك البوبلي الله افهرك البوبلي كله يباركنا الله وتبزى منه الأرض كلها من طرفها ليهور نايدو فلمكين هنا لينا الله ويباركنا. Second reading. A reading from the letter of St. Paul to the Galatians. Brothers and sisters, when the fullness of time had come, God sent his Son, born of a woman, born under the law, to ransom those under the law, so that we might receive adoption as sons. As proof that you are sons, God sent the Spirit of his Son into our hearts, crying out, Abba, Father. So you are no longer a slave, but a son. And if a son, then also an heir through God. The word of the Lord. In the past, God spoke to our ancestors through the prophets. In these last days, he has spoken to us through the Son. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien ir-rajja marru jaġlu u sabu l-Marija u l-Ġuseppi bit-tarbija minduda f'maxtura. Kif raw dan, bdew jarfu b'kull ma kien intqal lilhom dwar dik it-tarbija. U kull min semagħhom baqa' mistaġeb b'dak li qalulhom ir-rajja. Marija min-naħa tagħha baqgħet tost f'qalba dawn il-ħwejjeġ kollha u taħseb fuqhom bejna u bejn ruħha. Ir-rajja mbagħad reġgħu lura, isebħu u jfaħru lil Alla għal kull ma kienu raw u semgħu. Kif l-anġlu kien qalilhom. Meta wasal it-tmien jum biex lit-tifel jagħmlu ċ-ċirkonċiżjoni semmewh Ġesu bl-isem li kien taħ l-anġlu qabel ma tnissel fil-ġuf. Dini l-kelma tal-Mulej. Aħna u nibdew sena ġdida nisimgħu il-barka sabiħa fuq il-poplu ta' Alla. Ibirkek il-mulej u jħarsek. Jixħet il-mulej id-dija ta' wiċċu fuqek u jurik il-ħnina. Iħares lejk il-mulej bimħabba u jatik is-sliem. Dawn huma tliet valuri sbieħ li nixtieq noffri u nawgura lil poplu għall-Iżistana minn dan il-post qaddis u għażiż mid-dar tal-Providenza. Aħna u nibdew sena ġdida nibdew ukoll il-maratona ta' solidarjetà b'risq. Dawn din in-netwerk ta' djar fejn il-persuni ħutna jkunu jistgħu jgħixu kemm jista' jkun b'awtonomija jkollhom il-kura neċessarja u meħtieġa. Ibirkek, iħarsek, jurik il-ħnina, jatik is-sliem. Kemm huwa sabiħ li f'din is-sena li hija sena wkoll speċjali tal-ġublew li għal kull wieħed waħda minnha tkun festa kbira ta' ħniena. Aħna inħossu l-barka tal-mulej fil-ħarsin tiegħu, fil-ħnina jurina, fil-paċi li jkollna fil-qalb tagħna. L-ewniet għandna bżonn li l-mulej ħarisna. Bħalma nitolbu fit-talba li limna Ġesu, aħfrinna d-nubietna, eħlisna mit-tiġrib, eħlisna mid-deni. Il-ħarsin tal-mulej huwa dak li tassew jindukrana. Nitolbu fuq kull wieħed waħda minna il-ħarsin ta' Alla
li huwa mħabba. Imma tajjeb ukoll li nitolbu lil mulej juri magħna ħniena. Is-sena tal-Ġublew hija sena partikolari fejn aħna niċċelebraw u nħossu il-ħniena ta' Alla fuqna. U nagħmluha wkoll billi inħennu għalina nfusna u għal xulxin. Ejjew inħossu din il-barka sabiħa tal-mulej. Dan huwa post qaddis għaliex il-Papa Franġisku jixtieq li meta nżuru postijiet bħal mid-dar tal-Providenza, aħna nkunu qegħdin niltaqgħu ma' Ġesu Kristu. Aħna wkoll nilqgħu u allura nibbenefikaw mill-ħelsien tat-tpattija kollha taħtijietna. Fl-aħħar ta' din il-qudiesa llum inħabbar il-lista ta' knejjes f'Malta li meta wieħed imur jitlob fihom jaqla il-ħelsien mit-tpattija kollha ta' dnubietu, imma dan huwa wkoll post qaddis. Għaliex meta inti tiltaqa' ma' ħutna residenti hawnhekk qed tiltaqa' ma' Kristu. Qed tagħmel pellegrinaġġ lejn Ġesu. U tirċievi għax din hija rrieda tal-Qdusija tiegħu il-Papa il-ħelsien mit-tpattija kollha ta' dnubietek. Il-maħfra tiġi permezz tal-qrar. Imma dnub iħalli effetti li hemm bżonn inħelsu minnhom. U l-Knisja dawn il-momenti speċjali tagħti din il-grazzja. Hija messaġġiera ta' grazzja kbira. Dan il-ħelsien mit-tpattija ta' dnub li nistgħu napplikawh ukoll għall-eżis tagħna mejtin. U allura ejjew nibdew mill-ewwel jum tas-sena ingawdu dan is-sena ta' grazzja u ngawdu din il-festa ta' ħnina li rid fuqna l-mulej. Iħares lejk il-mulej bimħabba u jagħtik is-sliem. Hawnhekk fid-dar tal-Providenza aħna l-koll Maltin u Għawċin irħarsu lejn ħutna bimħabba kbira. Hawnhekk il-mulej iħares bimħabba fuq uliedu u jalla il-kull wieħed waħda minna jatina is-sliem. L-ewwel jum tas-sena wkoll jum il-paċi jew nitolbu ħafna anke minn dan il-post għażiż għal paċi fid-dinja. L-Ukrajina, il-Gaza u Iżrael, is-Sirja, il-Lebanon. Dawn huma artijiet uħud minnhom fil-Mediterran, l-Ukrajina fl-Ewropa, qrib tagħna, hemm postijiet oħra fid-dinja li huma vittmi ta' vjolenza, ta' aggressjoni, ta' gwerer. Ejjew nitolbu lil mulej iberikna bil-paċi tal-qalb tagħna. U biex nieħu spunt mir-riflessjoni sabiħa li għamlulna it-tfal fil-bidu ta' din qudiesa, ejjew nippruvaw f'din is-sena ta' ħniena meta nagħtu kelma inżommuha. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natur waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna u ħar ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuha lina bagħta ta' Ponzju Pilatu, mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kolba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li hu meqjum u mweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem f'hom il-profeti. U fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħuti ejjew nsellmu lill-Omm illum il-festa
ta' Marija Alla u nitolbuha tħarisna, nitolbuha li turina il-ħniena li hu bina Ġesu, nitolbuha li tatina il-paċi. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla infit jubitek tibda kull ġid u twaslu fil-milja kollha tiegħu. Għamel li aħna niċċelebraw il-festa tal-imqazz Alla, inħossu l-ferħ tal-grazzja li int tiżra fina u nitennew bil-frott kollu tagħha. Bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu lubna l-fuq. Miżuħaj il-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien irrodulek ħajr. Nfaħruk inberkuk u nxandru l-kobor tiegħek fis-solennità tal-maternità ta' Marija dejjem Verġni, li nislet li ben il-waħdini tiegħek bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. U bla ma tibset il-glorja ta' ġbubita tat li d-dinja d-dawl ta' dejjem, Ġesu Kristu Sidna. Bih faħru l-kobor tiegħek l-anġli iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu qudiemek is-setat. Il-kol ferħana jfaħruk is-smewwiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom il-qani tolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qiema ntennulek. Qaddis, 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 u li Alla tal-eżerċi, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli tas-smewwiet, imbirek min ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej, inti lajn ta' kull dusija, qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex minn rajħibati ħal-ħobs ratti l-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu jxorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi.
danu l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennew sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalġi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xoxbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U mill-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħolli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħedna lina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li titink fis-sema ekda fl-art. Obżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubitna bħalma naħfri l-minuħati għalina. La ddaħalniex fi tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħinna tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għati l-apposti tiegħek, inħallilkom islim, natikom islim tiegħi la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li intrid fiha, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqablu bihom għal-ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek ifrit minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek eħlisni miħtiti kollha u minn kull ħażen. Żomm li dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda ħnina tiegħek tkun għalija ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Dan u l-ħaruf Talla, dan li neħid nubiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. U lejn ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun il-fejq.
nitolbu. Konna ferħana mulejt qarbinna bis-sagrament tiegħek għamel li din it-qarbina tkun tiswina l-ħajja ta' dejjem lilna li għandna x-xorti nistqarru li l-mqazza Marja dejjem Verġni hija Omm ibnek u Omm il-Knisja bi Kristu Sidna. Qabel nagħti l-barka tal-aħħar f'dan l-ewwel jum tas-sena huwa ta' pjaċir kbir għalija nħabbar ukoll il-lista tal-knejjes li meta wieħed iżurhom jgħid it-talba tal-missierna, il-kredu u s-salve Reġina slima għalik Sultana iqerru jitqarben f'dik il-ġimgħa ta' din iż-żjara ikun jista' jeħles ukoll mit-tpattija kollha ta' dnubietu. Ngħidu l-indulġenza plenarja, ma jgħidu li imma di x'inhi. Hija li l-mulej jeħilsek bil-qawwa tal-qaddisin tal-merti tagħhom mit-tpattija kollha ta' dnubietek. U għall-katidral l-ewwel nett il-Knisja Omm, il-Katidral tal-Imdina, il-Konkatidral ta' San Ġwan il-Belvalletta, is-Santwarju tal-Madonna tal-Mellieħa, is-Santwarju tal-Madonna tal-Grazzja ħaż-Żabbar, il-Kappella tal-Isptar Mater Dei, il-Kappella tal-Faċilità Korrettiva ta' Kordin, il-Knisja tal-Qalb ta' Ġesu, St. Vincent de Paul, Ħalluqa, il-Knejjes Parrokjali tal-Belt Valletta biex kull min jidħol il-Belt għandu għażla ta' diversi knejjes, din hija x-xewqa tiegħi. Allura mhux biss il-Knejjes Parrokjali ma l-Knisja anke ta' San Franġisk aħna rridu ta' Putirjal il-Belt fejn isir ħafna qrar. Il-Knisja ta' San Franġisk ta' Ġiżu fejn hemm il-Kurċifiss mirakolus. Il-Knisja tas Salib Imqaddes tal-Furjana tal-Patrijiet Kapuċċini hemmhekk ukoll isir ħafna qrar. Il-Bażiliċi Minuri kollha, il-Knejjes tal-Kolleġjati kollha, il-Knisja Antika ta' Santa Teresa ta' Bormla fidejn il-Patrijiet Karmelitani Skalzi, il-Katakombi l-Knisja ta' Sant'Aga tar-Rabat fidej l-MSSP, il-Knisja ta' St. Patrick's ta' Sliema li hija fdata lis-Salesjani, il-Kappella tal-Università ta' Malta li hija fdata lill-Ġiżwiti u l-Millennium Chapel Paċeville jittama tiegħi min imur jiddeverti imur ukoll tifhmuni intom. X'inhi l-idea? Tgħidu li kemm hija lista twila. Il-Papa meta ltaqa' magħna l-isfijiet aħna morna għandu insomma fi 17 ta' Mejju qednilu x'inhi x-xewqa tiegħek għall-Ġublew. Għalinna bit-Taljan una grande festa di misericordja, festa kbira ta' ħniena. Ix-xewqa tiegħi li kemm jista' jkun niffaċilitaw il-qrar, it-tqarbin u l-fatt li wieħed jinħeles mit-tpattija kollha taħt jiedu. Imma ħanaqrilkom ukoll x'jgħid il-Papa. Bl-istess mod il-fidili jkunu jistgħu jiksbu l-indulġenza tal-Ġublew jekk iżuru għal żmien xieraq lil ħuthom li jkunu fil-bżonn jew f'diffikultà, morda, priġunieri, anzjani weħidhom, persuni b'diżabilità. Daqs li kieku għamlu pellegrinaġġ lejn Kristu preżenti f'nofshom u jħarsu l-kondizzjoni spiritwali li titlob is-sagramenti u t-talb tas-soltu. Bla dubju, il-fidili jistgħu jtennu dawn iż-żjarat matul is-sena mqazza u jiksbu l-indulġenza plenarja jifieri il-ħelsien mit-tpattija kollha ta' dnubietek f'kull waħda minnhom anke kuljum. Kull min se jiġi hawnhekk id-Dar tal-Provvidenza llum jew jagħti għotja se jaqla din il-grazzja kbira nibdew is-sena bit-tajjeb. Il-mulej magħkom.
Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Ibn. Morru fil-paċi ta' Kristu. Issa dana mhux fil-qudies, ma qabel jgħidin li grazzi nixtieq inħabba li il-vigarju ta' djakonija Fader Martin Mikallef jekk joġobkom sejħulu Monsinjur Għaxu u Juhani. Meta għallu għal San George Preka, għallu ħammert li wikxi. Nishtiq nirringrazzjak, Eccellenza, tal-preżenza tiegħek fostna u nixtieq nieħdu l-opportunità wkoll biex nirringrazzja lill poplu Malti Wawċi li qed isegwina minn fuq it-televiżjoni u se jkun qed jiġi hawnhekk ukoll jagħti d-donazzjoni tiegħu. Grazzi mill-qalb tal-ġenerożità tagħkom. Il-ġenerożità tagħkom tkompli tħeġġiġna biex inkomplu noffru s-servizzi residenzjali li noffru lil 115 persuna li jgħixu fid-djar tagħna u anke nkomplu ntejbu daw is-servizzi biex noffru l-aħjar kwalità ta' ħajja possibbli lil dawn il-persuni. Nixtieq ukoll nieħu l-opportunità biex nawgura lil Dr. Grek illum għandu l-birthday. Happy birthday, mela. U anke l-Sister Ġezwina li mhix hawnhekk imma qed tisma'na żgur fuq it-televiżjoni llum ukoll għandha l-birthday li għal ħafna snin tas-servizz f'din id-dar. Permettu li allura insellem minn hawnhekk u anke nitlobkom titolbu għalih għax illum il-birthday tal-isqof Joe Gallia Kurmi l-isqof awżiljarju. Imbagħad staqsuh kemm għandu żmien imma nitolbu ħafna għalih. Insellmu lil kulħadd. U nixtieq li it-tfal li jagħmlu l-priedka jiġu ħdejja, ejjew hawnhekk, ejjew hawnhekk. Grazzi ħafna, bravo, bravo. B'hekk naslu fit-tmiem l-ewwel quddiesa tas-sena mid-Dar tal-Provvidenza. Dan il-jum u sinonimu wkoll mal-maratona b'risq id-Dar tal-Provvidenza. Min jixtieq jagħti donazzjoni lil din id-dar li ilha tagħmel ħafna ġid fis-soċjetà tagħna għal dawn l-aħħar 50 sena, jista' jew imur direttament fid-dar ġewwa Siġġiewi jew jidħol fuq il-website dartalprovidenza.org jew inkella jibgħat ċekk indirizzat lil din id-dar. Bħallum il-Knisja tfakkar il-jum Dinji tal-Paċi. Għalhekk fuq il-messaġġ tal-Papa Franġisku nawguralkom li ssibu l-paċi f'qalbkom u tkunu miftuħa għat-tama li se jġib miegħu dan il-ġublew. Mulej, għatina l-paċi tiegħek, dik il-paċi li inti biss tista' tagħti lil dawk li lesti jiftħu qalbhom għalik, lil dawk li bit-tama jridu jaħfru djun taħuthom, lil dawk li bla biża' jistqarru li huma midjuna miegħek, lil dawk li ma jibqgħux torox għall-għajta tal-ifqar. Grazzi tal-li naqadtu magħna. Min qalbi nawgura lilkom u l-familji tagħkom is-sena tajba, mimlija saħħa, paċi u tama.